kif intom? Illum qed nitkellmu fuq l-aħħar tad-dinja. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li seguna. Ara mill-ktieb tal-profeta Malakija. Ara, jiġi l-jum, jaqbad qisu forn, u l-kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben. U l-jum li ġej għad jaħraqhom jgħid il-mulej tal-eżerċti, hekk li ma jħallilhom la għerq u lanqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwen ħajja. Il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej jagħmel ħaq mill-popli, ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. Ħajċabċbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ quddiem il-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għax il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mill-popli. Ara mit-tieni Ittra ta' San Pawl Apostolu t-Tessalonkin. Ħuti, intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażżinniex meta konna fostkom. Il-ħobs li kilna ħadd ma tawolna b'xejn, imma lejlu nar ħdimna u tħabatna u batejna biex ma nkunux ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk, mhux għax m'għandniex dritt li żommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom, aħna ordnajnielkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, ta' lanqas m'għandu jiekol. Issa aħna smajna li hemm xi wħud fostkom li qegħdin jitgħażnu, mhumiex jaħdmu, imma qed jinħlew fix-xejn. Lil dawn in-nies nordnawlhom u nwissuhom f'isem il-mulej Ġesu Kristu biex jaħdmu sewwa u għajxienhom jaqilgħuh. Allelujja, Allelujja. Qawwa qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Allelujja, Allelujja. Ara mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjem ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewh qalulu: Ma'allem, issa dan meta qed jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom: Araw li ma titqarqux, għax qatt jiġu ħafna fis-smiju jgħidu jienu u iż-żmien wasal. Tmorrux warajhom. Meta tissemgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux, għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: Għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan, kollu jixtħu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u jaħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswielkom biex tistgħu tagħtu xhieda u żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerih. U jittradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Kanu 33 ħadd ta' matul is-sena u qed noqorbu lejn tmiem is-sena liturġika. Il-qari tagħna llum u dwar l-aħħar tad-dinja jew l-Apokalissi. Il-kelma Griega Apokalissi tfisser il-kxif jew ir-rivelazzjoni ta' xi ħaġa. Dan il-qari juri kemm hu importanti Ġesu. Fil-Vanġelu, Ġesu jmur fit-Tempju ta' Ġerusalemm, post importanti ħafna talb u l-qima.
Kien post enormi u sabiħ li n-nies kienet tammira. Imma mbagħad Ġesu jgħid, kull ma qegħdin taraw, għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Allura qiegħed jgħid li t-tempju sabiħ u importanti eventwalment kellu jiġġarraf kollu. Jgħid lin-nies li dan se jiġri wara gwerer u terremoti u ġuħ u flaġelli. Jgħidilhom li se jiġu persegwitati u jmutu. Ġesu mhux xi raġel negattiv ħafna li qed jipprova jġalna nħossuna ħażin, u qed jgħidilna biex ma nserħux fuq il-ħwejjeġ ta' din l-art jew l-aktar setana jew l-aktar li jidhru sbieħ. Għax dawn mhumiex hekk tassew. M'għandniex inserħu iż-żejjed fuq ħwejjeġ materjali jew mqar fuq il-pjaneta tagħna. Dawn il-ħwejjeġ huma tajbin, imma mhux se jibqgħu għal dejjem. Ġesu biss jibqa' u ħadtu xejn ma jista' jħodlu postu. Mela mqar qalb it-terremoti u l-ġuħ u l-flaġelli u l-persekuzzjonijiet, Ġesu jgħidilna imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. U fl-ewwel qari Malakija jikteb l-istess ħaġa. Għalikom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwen ħajja. Dan hu li se jurina l-aħħar tad-dinja. Ġesu hu dak li nistgħu nafdaw, dak li jħobbna għal dejjem u jridna nkunu parti mill-pjan tiegħu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!